Malta bħalissa tinsab mal-ewwel 3 pajjiżi fid-dinja bħala każijiet tal-COVID-19 għal kull 100,000 persuna. Dawn id-dettalji nħarġu mill-AFP fejn Malta ġiet it-tielet fost 27 pajjiż. Malta jkollha 1505 każi għal kull 100,000 persuna u li din il-statistika tirrifletti il-jiem ta' bejn 23 u 27 ta' Deċembru 2021. Id-Danimarka tinsab l-ewwel 1757 għal kull 100,000 persuna, issegwi Repubblika tal-Irlanda b'1516 il-każ għal kull 100,000 persuna, Malta tinsab it-tielet segwita mir-Renju Unit. Id-daqqa tal-każijiet f'Malta tħalli impatt kbir mhux biss fuq in-negozji u l-ħajja ta' kuljum, iżda b'mod speċifiku fuq is-settur tas-saħħa. Ħaddiema minn dan is-settur jgħidu ma' Net News li numru ta' ħaddiema tikollhom jaħdmu shift fuq shift. Minħabba l-każijiet li rajna fl-aħħar jiem u żieda allarmanti, Malta wkoll kienet fuq quddiem-net ta' lista oħra kif iċ-Ċentru ta' Prevenzjoni u Kontroll tal-Mart tal-Istati Uniti poġġa lil Malta fil-kategorija ta' riskju għoli ħafna li vjaġġar fid-dawn li pajjiżna tjara numri għolja ta' każijiet pożittivi tal-COVID-19. Fl-istess kategorija magħrufa bħala Level 4 COVID-19 Very High hemm ukoll il-Moldova u l-Iżvezja. Din il-kategorija hija l-ogħla livell b'dawk il-pajjiżi fuq din il-lista huma ikkonsidrati bħala l-ar pajjiżi fejn tidħol is-sitwazzjoni tal-COVID-19 għall-Istati Uniti u wieħed infatti qed ikun imħeġġeġ biex jevita għal kollox li imur lejn dawn id-destinazzjonijiet.